Mark Luigi Alwan ta' 22 sena weħel 3 snin ħabs, wara li f'Ġunju tas-sena l-oħra saraq żewġ karozzi f'jum wieħed f'Għawdex. Fil-qorti, instema kif wara sa fil-għodu fil-25 ta' Ġunju tal-2020, l-assa tar-Rabat irċieva telefonata. Joseph Vella spiega li nsterqitlu l-karozza tal-għamla Mercedes li kienet ipparkjata qudiem id-dar tiegħu. Ftit inqas minn sija wara, il-pulizija rċevitt informazzjoni minn uffiċjal tas-sigurtà li stqar kif ra l-imputat ċafetta ta' vettura blown soda. Iżda dan tela u beda jsuq vann abjad. Alwan ġie ntraċċat mill-pulizija fir-Rabat. Lill-pulizija qalilhom li hu kien qiegħed iwassal xi affarijiet. Il-Maġistrat ġew mifsud innota wkoll li l-imputat huwa riċedif. Fil-qorti tal-appell, DeAndre Njassa, Rolfe, Hanyort, Strickland inatat multa ta' 800 euro wara argument bejna u ħaddim tal-Fondazzjoni Strickland fl-2018. Din mhix l-ewwel darba li l-familja Hanyort Strickland kellha argumenti mal-Fondazzjoni Strickland rigwar Villa Pariżo f'ħallija. Fuq din il-villa hemm proċeduri legali. L-argument inqala meta l-ħaddim tal-Fondazzjoni li huwa ġardinar kien miżmum milli jagħmel xogħlu. Meta parti fej s-soltu jagħmel xogħlu ġiet restritta permezz ta' katnazz. Il-ġardinar daħal fil-villa biex ineħħi biċċiet ta' drab li kienu qed jgħattu l-kamra tas-sigurtà impoġġija mill-Fondazzjoni Strickland. Raġel ta' 38 sena ġie meħlus wara nqabad jikser il-kundizzjonijiet imposti mill-qorti. Ir-raġel li nata ħelsim mill-arrest wara każ ta' vjolenza domestika kien waqaf roadblock fej ġie arrestat fuq il-post. Minħabba li damma setax joħroġ mid-dar wara ċertu ħin. L-akkużat qal li kellu appuntament fl-isptar ta' Monte Carmeli. Fil-qorti, id-difiża innutat li kien hemm żball f'waħda mid-dati għaliex l-akkużat ingħata l-ħelsim mill-arrest f'Awwissu tal-2020 u mhux f'Settembru tal-istess sena. Bekk l-unika akkużi tal-imputat huwa li kiser il-kundizzjonijiet tal-qorti li ma jeżistux għaliex kienu bbażati fuq ix-xahar ta' Settembru. Minħabba din in-nuqqas ta' evidenza, il-Maġistrat Rachel Montebello ħerset li r-raġel mill-akkużi tiegħu. Fil-qorti kriminali, l-imħallef Edwina Grima ordnat li ċertu telefonati rekordjati minn Melvin Toma jiġu esebiti bħala evidenza kontra tliet akkużati mixlija bil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. L-imħallef ordnat ukoll il-kontroll eżami ta' Toma li ġie post wara li dan prova jweġġa' lejlu n-nifsu f'Lulju li għadda.